Dan huwa budget li ma jsolvi xejn mill-problemi li ħoloq il-Gvern Laburista stess, budget li kien xogħol mill-idejat u mis-soluzzjonijiet ġodda, budget b'wedijiet riċiklati li ma twettqux fis-snin li għaddew. Kliem il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalisti Idren Delija waqt konferenza tal-aħbarijiet biex jagħti l-ewwel reazzjoni għad-diskors tal-Budget 2020 ippreżentat mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna. Riċiklati illi ma twettqux fis-snin li għaddew. Kif ma solva xejn mill-problemi li ħoloq il-Gvern stess dal-budget. L-għoli tal-ħajja, naħseb waħda mill-iktar affarijiet illi n-nies qed iħossu qed jaraw qed jitkellmu dwarha u dal-budget febda mill-miżuri illi li jagħmel li propona li qed jippreżentalna qudiemna llejla b'ebda mod mu qiegħed imqar ittaffi minn dak li huwa l-piż tal-għoli tal-ħajja. Fost il-wediet riċiklati li ma twettqux fis-snin li għaddew, hemm il-bini ta' skejjel li ilhom jiġu mweda l dawn l-aħħar snin bħal tal-Qawra, l-Msida u r-Rabat Għawdex, is-servizz tal-Fasferi u l-Fiber Optika Għawdex, l-Isptar ġdid tas-Saħħa Mentali u trakka tal-karozzi fost l-oħrajn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li żieda tal-għoli tal-ħajja li sejjed il-Gvern Laburista lanqas biss tagħmel tajjeb għaż-żieda kontinwa tal-prezzijiet, speċjalment dawk tal-prodotti essenzjali bħall-ikel. L-istess kif lanqas ma ġew indirizzati il-problemi tal-kirjiet u tal-proprjetà u bis-serq fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma li se jibqa' dej anki din is-sena. Idren Delija kompla li l-budget kif ippreżentat mill-Gvern ma jindirizzax lanqas il-problemi ta' traffiku tniġġis tal-arja minkejja li l-istatistika turi kif pajjiżna għandu l-ar kwalità tal-arja fost il-pajjiżi Ewropej. Idren Delija qal li dan huwa budget bla viżjoni ta' gvern bla pjan li juxott mill-idejat u s-soluzzjonijiet ġodda. Dokument li ippreparajna aħna li kellu il-fuq minn 100 proposta li l-Gvern rimieħ, il-Prim Ministru rimieħ, u minflok naraw dokument ieħor li għandu 100 paġna imma m'għandux 100 proposta. Dan il-budget ma jipproponix tkattir ta' setturi ekonomiċi ġodda ħlief bit-tkabbir tal-popolazzjoni, ma jipproponix kif se jħajjar aktar għalliema b'kundizzjonijiet aħjar u b'aktar inċentivi, ma jipproponix kif se jtejjeb il-ħajja tal-middle class, ma jipproponi xejn dwar l-adekwezzja tal-pensjonijiet, ma jipproponix kif se jissevagwardja il-bidja f'pajjiżna u lanqas kif se jindirizza b'serjetà id-tibdil fil-klima. Al kuntrarju għalkemm fl-oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta aktar minn 100 proposta biex pajjiżna jgawdi mill-vantaġġi ta' ekonomija bilanċjata u soċjetà sostenibbli. X'inhi l-idea ta' dan il-budget kif qed jibbilanċja l-ekonomija? Imkien ma jurina, sustainable society jgħid bil-kliem jgħid illi jrid illi jkun hemm l-ekonomija, s-soċjetà tagħna li tkun sustainable, imma kif? Ma jidilniex. Idren Delija temm billi tenna li dan huwa budget riċiklat li jġib bilanċ u lanqas sostenibilità li jibqa' jkabbar l-ekonomija biss biż-żieda fil-popolazzjoni.